momento. Un amico. My car? Sotto il carrozza? Sta a me il pe. Dal bohre a ptiak, mate. Ora mette il giocce su ili, eh? Ti dice fettano su ili. Quello, o noi che mate, in non lo salfici o solte, those dudes are stone crazy. I mean, e che nappia unità? Ti state a mere? Ti state a men? Pe, ma... What do you mean, pe? E mo, ci ci viene, pe? I mean, o gladi, so pol? Quello di stiamo in gladi, so chic, freaking Sahara. E mo, man. Mai! And to think, il dik, si dorma, che è trinni, li u che trinni bisoho. Mei, li lek atma riditek, ora i dik netat tilabe, get tuzak. You think? Inx taħseb. Ej, soħa morru. Aħna għan kunu fil-karotza u nistenneħu juħroċ, sewa? Sewa. Imbat kif jazal intuħ ċans jitla u ċib laffarijiet, fimt? Eħe. Għalrox ma taqduħx mal-ewel? Eħe, veru. Għalli għamdu bil-bagali u bil-passaport fu. Għalix? Ija ġaħat t-sikkieta l-illi jaħasra. Għaxek, sinjure, ija prova ċara għal ju li jesti tlaq mil-pajis imbat bil-konfessjoni rekordjata. Ma jkollu ċans. Fimt? Kamu intelligenti, Marġ, da. Kem jaf, kamu ħelo. Aħna, okej? Ftemna kollox? Jox bil-bagali u l-passaport u naħfuħ. Jo, rridu namlu xaħġa. L-ohra imbarra jisegwu kollox. Għatik dobe la kafeħi. Le, grazzi. Zgur, mux problema, tal-am lilkom je. Le. Mej, inset għamil. Jħanet l-ġirja sa fuq, għanar il-kollu xawke. Wow, man, izna għedin ġoċu film ta' James Bond. Uxek, iktar bikled. Jo, jġifiri, jek jieċħol biex bieċa kollu, ġu. Kafeħi, bla nizetto, we. Għalbi, ma, x-nistaw namlu? Ma rridu namlu xaġa zgur. Ma xiex? Kemmint raġa li nukli. Ej! Marġ! Għazi sena għotna għamel jien! Għala ħajek! What do you mean leave the country? Mux ovvio għara da kollu li għamil, Percival! U bħse jgħu l-verità, oh! But they can't prove it, Reman! What? What? X'ma jistax jipruvjaw? Inna ma, inni għaw, id-daqta bħol li taqta jiran! Għaw li t-tegħu għajas ma ħok? I mean, come on! Oh, I mean, ini kif taf, Reman, eh? Għalu li huma, oh, Percival. Oh, gladi sendi għalet? U xanu lek? Għalu li kull ma bilt minħabba l-insurance u għek. Anka fuq penna, għalu lek? Iva, mela, oh. Well, damn it, Reman, I mean, jina għatmarit li jġriek, jina għatmarit il-weġġalħat. All I wanted was the freaking money from the bloody insurance! That's like this, right? It's no use crying over spilt milk now! Oh, by the way, Dana, kif qabatu daħal f-affariti għaj? I mean, mux it-torti għaj ur li daħal mġew? I mean, etti fimni, Reman! Imma, etti fimni! Mux ek, mela. But they can't prove anything, mux veru? Mux they can't prove it? Lele, ma kleti sandal profi kolla! Għalek tiddaħrab barra mil-pajis, għax diħat morant il-polizija, ta' Percival! What? Għaj morant il-polizija! Oh.
Ejja, minna ħagġen. ħagġen, ejja, ejja. U daħti tqal, daħti tqal. Kemmin ċipna affarijiet bikbar ja ħasra. Ejja, ħabad dak ukoll. Dak ukoll? Mela, inti x'tippretendi jekk iridu waqfu l-persi milli jidħol? Iridu waqbu lu xaġa daqsxejn tqila ta'. Imma għek noqtuh, noqtluh ta' miskin. U waj ma bosta toqtlu kemm tgirxu daqsxejn, ejja, lu. Imma ma għek neħu żball. Ismem l-għoli da, mil-bdejt ta' triq. U jena m'għandix xmira tajba. Naf, Ludovico, imminni li naf. Inti tiddaħħaq jgħu. Rosemary! Ja, kammorru. Where did the kiss? U s-sara jienu kol, ħallewni waħdi ma dik l-aġba li jemmem ġew. ċasbowni lili, xe babysitter? Ara jingled izbalda kino da bilom sevin. Iħma taf bejbi dik? Issa dej, jekk ifettillat qum jinsan għamil. Na, nidda dek għawu. Ija bil-mot. Ara hoj, jekk taraħat qum, xar bila da oħra tab l-inkwatru werġa midda. Ejwa, immunna millon bella kafe, ċoċ. Daqs da parti msikan fil-karotza, għamunna millon bella kafe. Ja, fej taħseb li sejra. L-skina għam iħel mux. Għajġa xej. Għalli għad burman, forzu noqdu minuta fil-kujiet jahazra. Fej, ma reddi, għawana fej. Ti xrob l-ok il-sentimenti ta' moħog, man. Ti ċajta. Oh, li għanda! Ċaw, Lel, u tkebbeb sew taħx ħat jħu xieċ majra mmarra. Għal ħallini kebbi taħħaq sejra, George. Għal il-bib tuba. Isma' nies, jien qed inħoss xi ħaġa stramba ma ta. Fiex jitt tamilaw? Nnaddaf. Għalfi nizzill li kliċkuba? Fejnu Persi? Persi fejħa u jkun. Tambro li jona fassin li ju. Nizzill li kliċkuba? Oh, xirbu jieġri men. Inkella xiexa? Mux bazzeno għadu naraw, me! Nizzel dik li xkupa. Marri, li jaf x-tigrafija, me, jiju t-ġielek. Men, bil-mot, għadu b'dattini ġorazi jendu kollissa. Għaxin t-insejta x-ġejna u għajbil. U għiju, għamma daw ma fjom x-iktar baston. Xħalamlu? Għajbil, għamur, għamur, ma u xejna. Ej, għajbil, ej, ej, ej. Inti f'dal li xkupa, jenna zevazu. Blah!
Grace, toħroġ. Ma li jaslu bda waddab, ma nistawx naħalluh jitħol. Naf, naf, imma... Ma taġob li ġdil l-ideja, Antoinetta, u ek n-ortu bizbal. Umba ti għan tabli l-ek għal-isfel, all right? Grazie, Mara, eh? Taċej, qalbi. Ġej il-kafe. Ti bis-serja ta' dimmi mi tibiqa ta' xej, sew, eh? Ġibtilkom naqa kafe, hi? Gledis, itħol ġewwa. Suppos ma jafux li għedin għaw. Uwaj, ma billi għamiltilkom naqa kafe da' qasdik esħajem għandix namelu. Ora, ġib l-kafe, ġib l-kafe. Issa, please, importa. Ha, għu l-kafe. Aw, baruni, xed da' għamil emme? Moħk fitri, uħalli għamil daw. Ma tarax li sanħalli ġaħati fotti li l-ibni ma namel ċej? Baruni, aħsiba sew? Unaħħedik il-pjanta minni dejk, isma minni. Le! Ora, minni rsaqlaw! Isma, allora sa sa jiġri għajt. Signora Gledis. Signorina taħi! Ok. Ara, issa mur ġewa, please. Għan suppost għedin undercover għawek. Allura, jekk kien serta jiġi u jarana, ta' kollu jkun sar, ta' xejn. Għajdi l-għaddi t-tuba, ma' la' xbejna xdi ma' tifem xejn. Għaj, ma' billi għamiltilkom na' kafe surġen. Menix surġen, għas bis jim pulizija. Issa, please, jimporta? Jimporta? Għamil għati għalek, signora. Marrajt, kem mostram, bida. Ja, nħuħsib l-Antoinett, u għil tħuħsib l-pjanta. Tlaqna, one, two, three! Tijelik, etlaq, xħat wenġal xħat l-axħar ben! Xħat wenġal xħat, b-serja daħda! U għed, għax namelek! Good luck! Ajma! Ora jiena wkoll fejn ispiċċa. Is-serja tajjeb x'affarijiet dawk. Iwa s-sinta qatt terbaħt li f'xi ħaġa baruni ħażra. X'hemm jgħid? Lu, wasal lu! Mejn! Għamil baruni, ma? Jien! Jien, smaħ, jien! Xiena jien, għattajna katwaġa xaħar! Il-lallu kif iċċafal zed, man! Ġara! Mi uġalmi? Ittla l-fuq, memx taħmel, t-taħrab bil-pajis. Uuu, krab! Mori pakke kollox. Sena, museħ għal-ħorġu għrajħ? Sten, sten, tiħċazi tal-passaportu, nitħlu fuq. ċempe l-ambulanza. Gledis? Uħsieba l-eli. Ben, biex t-torti għaj? Ent! Tibżax, Gledis. Issa, ġej, raġel twil, daċxie ikraħ, b'kot iswed. U jifem jek kollox u. Rajt? Għala l-parrokka! Xċara! Persi! Persi, sej jom bajsten! Sorry, excuse me? Rosie, issa nejlek iktar tard. Ta, ma nejlek su, rek bajt. Come on! Sten! No. Alfio, isman, ejn uħġu baran koplu nitkelmu? Xħatam lulu. Please, mux issa Alfio. Arame,
Jena naf li persi, u għabnidam li mux ta' minn jafdaħ, u kultant jiprofa fott n-nis ta' madwar, u ma... Kultant? Uiwa, kważi dejjem. Kważi, Alfio. Ok, iktar minn kważi, imma... Ara, mux... Alfio, persi huwa kriminal, u għanna l-provi. Kriminal? Tafxe, krimxettaj. Għatel persuna, Alfio. Aw, oh, beh, dawet jiprofa fottuk. Nof, majt, kollox nof. Aqtaħ, Alfio, mux għanat niprofa fottuk. U fotta l-kulħat. Mira ta' sebli ma' nafx, xie tiprofa jamlu dawk? Jirgħu dej frikin kidnapped mie? Ta' sebli ma' ħakek xie xie kidnapped, Persi. Ramon. Ben. Eh? Ben, xie... Xas... Ok, għande kollox? Ok, jem, sal-ħar kelma. Majt, what's the meaning of this? All right, Persi, grazzi tal-li għat il-verita kolla, ma taħsib li l-lista? Iġifiri, għat maġġelek? Beh, xinu iġri għam? Dider imħawad baruni, jimmin iċra monta. Wara l-istant li għamiltu, inti u siħbek, ċiraw ħafna affarijiet. Stant, x-stant u għam? ċera ħafju, ċera forsi kien. Ġifiri, jini, jek minix, Ramon, minni nini, eh? Jena? Jien, Benjamin Sultana. Xenu? Oh, crap, crap. This is so messed up, this is crazy, Arte, this is crazy. Isu għellek irsinek, u Percival? Persi, xil, għal, beċa tiġi. Shut up, Alfio, shut up, all right? Għadu għallek, jini? Ġifiri, inti ħsibt li għax qtiltni ħateħles minni? Well, yes, yes, infatti, ħsibt, all right? Fid-dinja normali, ekki għadmu affarijiet, but nothing's normal anymore! This is crazy! Spiċċa kollox, Persi. Il-pulizija ġejna għawek u ġejna lik. Għax inti konfessajt ma' għadmu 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 This is all a trap, eh? Kolla kemmindom! Kolla kemmindom! Ġifiri, inti ħsibt li qatt ma ħadd isal tiegħek, Percival. Żommu bi! Żommu bi! Żommu bi! Issa, issa, itlu! Oħarġu, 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 oħarġu! Tistaw! Tajdu li! Senu jitri għaw! Setta li waqaftu l-Persi Rosie, jem? U... Wow, aw, Ramon uħsibu għax... Ta' skam uħobboku ma' jħobbokħat. Raġal palu mux ħassib. Dik ikku ma' kienxu għalija li... Dik ikku ma' miex dak li jagħmel. Ikku Persi ma' għax dak li ħaqqu. Ġala, ben. Naħseb. Naħseb. Għati għal kollu xo, naħseb. Naħseb. Naħseb lesta, għumej.
شمن لك تعمل؟ ايسا منهم؟ ايسا منهم يرمي الريال انت عندك الواير بالكونفسيوني كلها الكوردياتور اي بكره بكره اوه لا اذا مستاك لوكي كي لابيوني راسي رمون راسي جاني راس جاني رمون رمون you are my hero سنمي لك Petra davvero mi ci torti ai io provai da le somme il pianta e male ci è Gladys era vero sventorati e ta Gladys Tony Tony hello Mr. M da darba vero mi ci torti ai I promise. Te lo mi sento di avere stare. Dillo, تتكلم ورا ده. Mamma, che tak fai mar? Tao ne già ti egri. Che noi egri hai? Ah. Cehler, wehle am fissema. Shara. Gladys Baldacchino. انت من انت حبيب اي فيفا ناف ارجاي جايت فلينكويت اما ده الضربة فيرا ما كليش ناقسام ينا انسي ينا بروفايت انزمهم من اللي يوض بلافاريتا على الاسفل جيتنا هزينا وما مش تعمل ملا من فيها نبدا اجدينا اقرا جديدة علي ينا اي فيفا بان ما دوشاو انزم لي لهالي للهنغوفر هنغوفر شيمو Uy, jam somma fentoni intom. Mela, min mendu talaq ben u persi spiċċa arrestat. L-istorja tagħna deċeduti ma spiċċaċċaw. Fin-nuqqas ta' Persi ġilura ħabib tagħna biex joħodlu ħsieb fattieħ. L-unika familja li kien għad fadallu. Min kif ġiet la darba Percival ċoħe ħuħ kien qiegħed. Ma nitkessux Gable ta'? Ejwa skużani baruni. La darba Percy spiċċa l-ħabs. Ibni Clark ġilura biex immaniġjalu l-flettijiet. U mhux il-flettijiet biss insomma, eh?
ħanajd lek dort id-dinja kollha. Imma tfajla sabiħa daqshekk ma sibt imkien. Vera? Zgur li vera, mhux ovvja li vera. U jekk Clark kien qed jgħaddiha, ma nistgħux ngħidu l-istess dwar Percy, eh? Aw, Ginger. U krab! Wow, man! Da Percy għati jarġa joqtolni. Sa kemm ma jarġax jaħraq x'imkien ieħor? Imma b'somma, sa dan it-tant, Gladys kienet donna bdiet tidra għalkemm ma kienx daqshekk għall-qalba. Ġifieri jien ħaneb ekka u barra, isni mara ta' triq. Gladys jasra, mhux ta' triq, għax tiftiem ħażin. Insomma, mara tal-bankina. Fejn hu da? Mister L! Mister L! Qalbi, Mister M dak, Mister M! Ejja, jagħmel! Gladys jasra tajjaġ! Mister L! Mentre do jismani int! Mister L! Mister L! Jagħmel ri! Min issa naqgħod najjod qabel inġenġen jekk wittej! U aħna mhux li konna qed ngħadduha ħafna ħjar ta'. Ara ħaq veru mhux fair, eh? Dit darba veru m'għandix ħtija jien. M'għandek ħtija int fajta taħt il-karozza? Ejja, imma taf għaliex biex neħlesha minn dik il-qasrija li waddabtulha inti u dan. Qed tifhmuni issa. Uff, xi dwejja qgħu. Tridx naqbżu qabża sant mi. Oh le, ħallihom man ħajgawdu naqra l xulxin. Issa ħalluhom issa, da x'ibnek. Wej ja baruni man, da biex toqgħod tinħaraq timmaġina lili mal-baronessa. Kejbel! Xi darba ta' xi ħaġa ma nafx kif u meta nagħmel u mpatti jielek! Imma vera u dwejja man, eh? Għall-inqas qabel meta kien hawn Percy, kien ikun hawn xi praspura jew hekk? Eħe, issa tridu l-Percy issa! Ara u qala mhux aħna ta'? Imma għandna bżonn ċaqliqha man ta'! Qatt ma jiġri xejja u ġew! Konvinċejtu l-Mister L biex niġi ħdejkom. Mister M, please, ħudni l-infern issa! Mister M, ħudni miegħu jien, ħudni miegħu! Ejma, għatawni! Tawni! Tawni! Tatbaqa fuq il-bejt! Tawni! Insomma, nies, dik kienet il-biċċa tagħna. L-aħjar li marf din l-istorja kien Ramon, man. Għax wara li ħareġ tal-ħiro ma' Rosie, kien sar qisu re f'daru. Lilek. Inħobbu Ramon, you're my hero. Okay. Insomma, għalhemm aħna u tinsewx flower power u free love, man! Insejt xi ħaġa riket! Iwa x'in sej ċiċ? Il-Benjamin Gabe. Ejva bil-ħaq. Ma tafux kif jiena moħħi żurżieqa. Ben tagħna kien mara l-triq tuħux.
Mr. Benjamin, prosit. Irneshilek tasal fein rit. Mr. Amo, avedi. Filbidu ut minta kollosh, Mr. Benjamin. Din fejn il-passat jiltaqa' mal-preżent u flimkien jimbtu il-futur. Eh. Missem, daw minn huma. Mhux importanti aħna li hu importanti issa fejn sejjer inti naħam. Atawa! Nitkellem jien biex. Atawa! Lazla fidejk, Mr. Benjamin. Issa li nexxilek tingħaqad magħna, trid tara fejn sejjer minnha. Bless you! Bless you! Bless you! Ben, int xi trid? Xiex. Xi trid, għax lasla fidejk. Fidejja. Dejjem fidejk kienet, sija meta kont ħaj kif ukoll issa. Kemm taraf xi trid u tiftaħ il-bib. Bib? L-imma bib, nista' kemm. L-im trid, skont l-għażla tiegħek. Jien irid inkun ma' Amelja. Ajmo, hej, mandux idea ċi ġunu diħel. Miskin ħallu, muxu jaf xieħos. Jimporta? Mister, għamiet nitħawwat. Mandek xa xiex titħawwat. La darba taraf xie trit, għazla wahda jifdallek. Piknik il-busket. Tajjeb. Qed nisbarazzaw ftejtu hekk. Żon ħanet fej video żon. Tifel hemm? Jilab u jiġri l-hawn u l-hemm. Ħajatlu waħda ħankelbu please, tiegħek. Sen ħana jgħatlu stel. Ben! Ben! Kemm se ħelew tu nanna, Ben! Ma jridx jiġri l-hemm, meta jkun qed jilab, ma twaqfux. Hello, hello. Dak ti. Allura? Inti ismek? Jien Ben. Amelia. Ti hu l-balbum. Ala, mhux xi sibtu ma dak ti. Thank you.
question. Gladys, Gladys, I do.